Biex il-pazjent jitpoġġa fiċ-ċentru tal-politika għas-saħħa, jeħtieġ li nassiguraw li d-drittijiet tal-pazjenti jiġu mħarsa. Għal dan fis-stqarrija il-Malta Health Network fl-okkażjoni tal-Jum Ewropew għad-drittijiet tal-pazjenti. Jum li jiġi ċelebrat fis-27 pajjiż membru tal-Unjoni Ewropea. F'kummenti lil dan l-istazzjon, Philip Kirkop mill-Malta Health Network tkellem dwar il-ħtieġa li jitnaqsu il-weġat tal-pazjenti Maltin. Irridu naħdmu flimkien f'kollaborazzjoni sħiħa biex kemm jista' jkun daw il-weġat li pazjenti jkunu għaddej minnhom f'mumenti kruċjali u diffiċli nippruvaw innaqsu anke l-burokrazija, nippruvaw innaqsu ċerta intolleranza, ċerta arroganza minn ċerti nies, attitudni. Mistoqsi dwar x'tip ta' weġat u noqqasijiet qed jiffaċċjaw il-pazjenti Maltin, Kirkop għalhekk. Jien naħseb irridu nibdew il-problema nindirizzaw mill-qofol. Sabiħ li kollok sptar moni, servizzju, teknoloġija moderna, eccetera. Però naħseb jeħtieġ li jkun hemm iktar attenzjoni għal training, għal customer care.